Inselmilkom nilqakom għal programm ieħor Kuxjenza. Kif għattilkom fil-bidu tal-iskeda anka b'talba tagħkom kemm fuq il-Facebook ta' Kuxjenza u anka Instagram, qed ikolli talbiet biex nagħmel iktar programmi dwar is-saħħa mentali minn diversi nies li jkunu għaddew, minn diversi anka persuni illi llum jinsabu ferm aħjar biex ituna aktar dawl dwar is-sitwazzjoni tagħhom illum. U għalhekk illum xtaqt perspettiva ta' għandi żewġ persuni partikolari. Waħda dat studenta li hija attriċi, Natalia Inwoko. Natalia hija magħrufa bħala attriċi għaliex niftakruha fiċ-Ċaqufa fost diversi proġetti oħra ta' drama u teatrali. U mbagħad għandi wkoll mara illi llum hija ftit avvanzata fl-età, però għaddiet minn burraxka kbira u li kawża tagħha sofriet ukoll minn diversi sfidi ta' saħħa mentali, Mary Rose Attard. Però mbagħad biex nieħdu mill-aspett x'nistgħu nagħmlu biex ħajjitna tkun iktar pożittiva, persuna li fuq il-Facebook u anke b'diversi mezzi oħra li qiegħed jipprattika anke diversi spiritwalitajiet biex ikun jista' jgħin persuni oħra iħossuhom aħjar, Adrian Guzman magħruf bħala l-guru, però llum qiegħed f'dan il-vjaġġ biex ikun jista' jgħin persuni oħrajn. Miegħi f'dan l-istudju llum qed inħossni vera għandi kurżità kbira biex nibda l-istejjer. Natalia dek żgħira, kull m'għandek fuq l-20 sena, missejjer żbar 22 u x'hekk. Natalia, jien niftakrek għadek żgħira, tirrexta ilek ħafna fuq it-televiżjoni, proset l-ewwel nett għaliex ix-xogħol tiegħek huwa veru kapaċi fl-aspett ta' drama, però inti wkoll persuna illi minkejja li għadek żgħira, attiva ħafna fl-università u anki mod personali fejn inti bla biża' ta' xejn titkellem dwar sfidi ta' saħħa mentali. X'inhuma dawn l-isfidi biex nitgħallem minnek illi inti għaddejt minnhom u tant għandek kuraġġ titkellem dwarhom? Mela, jien palma semmejt qabel ili mbagħad mill-saħħa mentali minn kelli jisu xi 9 snin. Yes, però tiġi minn aspett ta' disabilità. So jien għandi ADHD, kont diagnosed issa milux, però xi ftit snin ilu, però kienu jafu li kelli di disabilità. Issa b'di-disabilità sfortunatament jiġu ħafna sfidi oħra magħha, inkluż depression, anxiety u self-esteem issues. Kif kont kellimt miegħek qabel diġà minħabba fek. So kelli depression, kont bdejt imbagħad mid-depression qisu ta' 9 snin, 10 snin, eżatt meta bdejt ngħaddim il-pubertà. U fil-fatt fi żmien iċ-ċaqufa innifsu kont ukoll bdejt ngħaddi kelli sfidi ta' self-esteem li resulted into an eating disorder. Ukoll? Yes. U meta tngħidu eating disorder, anoreksja jew bulimia. Bulimia. Yes, yes. Kienet sitwazzjoni vera kont għaddejja minn sitwazzjonijiet ħżiena, però hija kienet xi ħaġa wkoll interna li sfortunatament peress li ma kontx ġejt diagnosed mal-ewwel meta kont żgħir. Ma bdejtx il-kura li kelli bżonn. U it developed in different mental health disorders. Illum qed narak għall-grazzja Alla qed titbissem dwarha, però min jaf kemm għaddejt minn tbatija biex nifhmu ftit. Natalia, ġifieri di li qed tgħidli meta narawk tirreċta fiċ-ċaqufa b'tant ħila rid ngħidlek mhux għax qiegħda qudiemi, inti kont qed issofri ħafna. X'tib ta' tbatija u sofferenza forsi tfehmna ftit minn xi għaddejt, x'kont qiegħda tħoss? Yes, very much so. Per eżempju, semmejt is-self-esteem qabel, hija isa taf li ħanati mod sempliċi per eżempju la semmejt ċaqufa. Taf xi tagħmel, taf li kapaċi tagħmlu, imma
dejjem għandek da il-vuċi li qed jgħidlek le m'intix tajba ma tistax tagħmlu. Issa, that being said, ma jfissirx li min ibati mill-ADHD biss ikollu da. ċertu hemm mardiet mentali oħra li wkoll jikkawżaw da. Imma fil-każ tiegħi kien ħabba l-ADHD, anke pereżempju tkun diffiċli li tqum, ġenwinament tkun diffiċli tqum minn fuq is-sodda, affarijiet li nieħduhom for granted li tqum daħsel snienek, tieħu shower, toħroġ, tagħmel qagħdiet li għandek bżonn m'intix kapaċi tagħmilhom. U mhux tort tiegħek, ġifieri inti x'tibda tħoss dak il-ħin li m'għandekx abtit tqum mis-sodda, mhux kwistjoni ta' għax inti għażżin, għax naf kemm inti attiva. X'ibda tħoss dak il-ħin li ma jkollokx abtit tqum? Tispiċċa ssir cycle li bħal speċta trid tqum, ma tistax tqum, you're blaming yourself because you can't get up. And you're like billiet twaħħal fik innifsek qed tispiċċa terġa' il-cycle bħal speċta li you're not good enough. You're letting other people down li m'intix kapaċi tagħmilha, li qed tkun għażżiena anke ċertu hemm ħafna mhux ħalf in-nies u hekk, imma hemm ħafna nies li jgħidu li bħal speċta għax tkun għażżiena kull ma trid tagħmel ġast tqum u tibda, it's not always that easy. Yes, jgħidulek mur sib il-kura u l-mediċina. Il-mediċina mhux dejjem taħdem fuq kulħadd u l-mediċina ddum biex taħdem. Sfortunatament għandna sistema li mmorru għall-mediċina mal-ewwel qabel ma li nsibu root cause. Għax for example fil-każ tiegħi kieku bdewni fuq il-mediċina tal-ADHD mal-ewwel, it might have helped. Kieku per eżempju anka meta tieħu xi mediċina tad-depression tal-kelma, it takes weeks biex tibda taħdem. U it's understandable, yes, tagħti ċans, però jekk day after day, week after week, il-klijenti qed jibqgħu jgħidu li mhux qed jaħdmu, mhux qed jaraw effett, irridu nagħmlu żgur li nisimgħuhom u actually nippruvaw alternattiva ġdida x'jista' jkun li pereżempju depression that isn't the leading illness. Meta ssib nies ma jifmukx li jittimbrawk, jien naf għax tittoqgħod naf ma tagħmel xejn. Kemm titfakallar, x'tibda tħoss li flokajnuna tibda tara dat tip ta' kummenti? Wara ċertu punt tibda temmina. Tipprova kemm tipprova biex ma temminniex. Jekk kollok persuna waħda, persuna A, persuna B, persuna C, tibqa' jgħidulek l-istess ħaġa. Human nature is that you're going to start believing it. And that it pushes you a step further from the goal of being mentally sound, being mentally better. Però inti, Natalja, naf kemm inti persuna tiġġielet u tiġġielet mhux biss talik, qiegħda faqda fil-fatt ukoll fl-università, voċifera ġittix dwarek għattillaħu kemm titkellem u vera nammirak. Illum qed tiġġielida u qed tisservi ta' aspirazzjoni għall-oħrajn. U ta' dan nirringrazzjak ħafna. Ħa nitkellem naqra ma' Mary Rose għax Mary Rose meta bdejt titkellem bdiet emozzjona ruħha fil-fatt tara għajnejha jasra. Wara ħafna snin iva. Mary Rose għaddiet minn ħafna. Mary Rose, naflu suġġetti bes għalik, id-dispjaċini ħanerġa' missu. Le, ma jimpurtax. Però grazzi għax kontinti li għamilt kuntatt miegħi fuq il-paġna Kuxjenza u għalhekk nieħu pjaċir dal-programm li tiġu intom u tajdu li isma' jien nixtieq ngħid l-istorja tiegħi għax irid ngħid il-ħadd ieħor. Inti għandek storja jibsa ħafna. Ta' 12-il sena ġejt stuprata minn raġel li mhux parti mill-familja tiegħek. U għatli li din dan l-abbuż kisrek kellek 12 l-lum ma nafx avvanzajt fi żmien u xorta għadbata ħafna reperkussjonijiet. In a way, is-sitwazzjoni li tkun għaddejt minna għalla volja kon żgħira tibqa' tikber miegħek is-sitwazzjoni u tibqa' ssib ħafna sitwazzjonijiet diffiċli. Kien kelli bis 12 sena meta ġej stuprata, dak iż-żmien
fi żmieni ma kienu xejdunna xejn li ħajkonna niġi l-period xejn. So, ma konċ nafx qed jiġri. Għamilt ġifieri xhur wara l-istupru, ma konċ nafx qed jiġri. Bdejt inħossni qed niġġennen ma nafx beda jiġri. Ovvjament, minn hemm bdejt nirrealizza li ħajt inbidlet u qudiemi biss hemm dbatija. Il-ħolm li kelli meta kont żgħira kien spassja fix-xejn u bdiet ħafna bħal biża' ninqata' minn kulħadd, ma nafda lil ħadd, ma nkellem il-ħadd u xahar wara xahar, sena wara sena dawn l-affarijiet baqgħu jikbru ġa fija. Ovvjament, iż-żewġ żgħira u r-raġel qatt ma kont jitlu b'dawn l-affarijiet. Iż-żewġ fi-2018, Jannar, fl-aħħar tas-sena dik is-sena stess wellit l-ewwel wild tiegħi mejta. It-tifla. Minn hemmhekk reġa' tfaċċa il-biża' li sa taġi tiegħi għax jien kont naħseb li ġejt abbużata ġara ħabbax jiena għamilt xi ħaġa ħażina. Allura bdejt ħalli t-tifla mietet jien ġibta fid-dinja għaliex ma kontx tajba bħalma ġrali meta ġejt abbużata. Bżajt li l-stupru sar għax jiena għamilt xi ħaġa ħażina. Dak iż-żmien ma tibdix tkun taf x'qed jiġri. Ovvjament, ma kienx faċli. Il-mewt tat-tifla ħassejt li nofs ġismi miet magħha. Wara sena kelli l-kbir. Kelli tifel li minn hemmhekk bdejt nara li jien irid ngħix għalih dat-tifel u kont nagħmel l-almu tiegħi biex ma tantx nuri li jien depress għax tul da żmien jien kont depress u ħadd met jinduna. U qatt mort għall-għajnuna Mary Rose? In the meantime, yes, kont mort, pero qatt ma tkellimt dwar l-istupru. Qatt mett il-ħadd. Niftakar il-psikjatra kien jgħid, imma dil-mara ma nafx għal xiex għandha depression. Hekk kien jgħid, dak iż-żmien depression kienu jgħidu. Ma nafx għal ma kienu xifmu għal xiex jien inkun imdejqa. Kif għatlek kelli l-kbir u wara sena u 9 xhur kelli tifel ieħor. Wara dat tifel ma nafx ġrali. Ovvjament jiena kont waqaft l-għajnuna u jew bil-baby blues jew għax ma nafx ġrali isa. U x'beda jiġrilek eżatt biex nifhmu tbatija li bdejt għaddejja minnha? Biża' ma tarqodx bil-lejl. Tħoss min imissek mingħajr ma jkun qed imissek ħadd. Ossessjoni fl-indafa fik innifsek. Tifhem. Ma rridx noħroġ, ma kont noħroġ xejn, letteralment. Ma tiddejjaq tkun man-nies. Niddejjaq nkun man-nies, nibża min-nies. Għax jiena kont inħossni qiegħda ġatubu tal-ħġieġ, nista' nara d-dinja, ma jiena m'iniex parti mid-dinja. Jiena ġeda tubu biss irid noqgħod. Ġeda ċirklu ta' ħġieġ irid nifqa' u ma nistax. Għax inħossni tqila bil-katini ma bġa. Kullhom kif int, Mary Rose? Ovvjament, l-istorja tiegħi għattilek iktar fid-dettall, jiena kont suicided. Mhux l-ewwel darba li għamilt overdose. Għaliex kont nara mewt biss quddiem għajnejja. Kont ngħid ibis tista' teħlisni minn din dbatija, għax dbatija bdiet toħloq l-oħra. Wara li tkellimt wara 23 sena miż-żewġin, qed ir-raġel ġara u kien ħada bi kbira. Jiena fimtu, kważi żwieġ tagħna tfarrak, kien hemm perjodu twil li għaddejna u kellna nieħdu l-għajnuna tnejn, għax ma kienx faċli, jiena fimtu. Però mbagħad għaddejt minn perjodu inti fejn tħallt fil-modellar. Ekku. Forsi r-reġija tista' tella ftit ritratti li inti għax Alla jbirek mara vera sabiħa u irbaħt ukoll titlu tan-nanna tas-sena, u x'veru. Yes. U inti hemmhekk għadti li dik kien vjaġġ ta' fejqan għalik. Ekku. Kif ħassejtek meta dak iż-żmien qed naraw hemmhekk ir-ritratti timmodella u għandek konfidenza kbira, kemm kien vjaġġ ta' fejqan meta rajtek imbagħad fuq il-palk bin-nies iċafxpulek? Ovvjament ma kienx faċli, kif għatlek kont suicided u darba minnhom hekk lema mitx illum. Qomt insibni kolli wires, ma nistax inqum minn fuq is-sodda.
qed jiena qiegħda hemm għal xi ħaġa l-mulej ma jridnix, jridni fid-dinja, jiena persuna minn ħafna falla. U bdejt inħares lej il-ħolm li kelli meta kont żgħira, li jiena nkun żeffina, jiena nimmodella, kont inħobb ħafna minn żgħira l-moda, tal-11 kont inħuġ il-ħwejġ tiegħi. U għed qatt tard. Ħanibda, ta' 40 bdejt nitgħallem il-line dance u nagħmel ġifieri. U ta' 50 qiegħda nikber. Jisu xi ħadd beda jgħidli imma baqalek xew oħra minn tista' tagħmilha. Ovvjament minn hemmhekk bdejt nolli self-esteem. Ħdejk għandna lil guru, Adrian. Inti naf li daw l-istejjer naf li bħalissa tikidduk ħafna għax tħoss dan l-uġieħ kollu. Però inti tippritka ħafna dwar il-bżonn li bniedem jiġġedded kuljum li apprezza. Meta tisma' dawn l-istejjer, x'tibda tħoss? Ifhem, dawn l-affarijiet mhux għax trid intiġu, hemm ħafna studjant psikjatri, psikoloġi. Dawn l-affarijiet aħna meta jkollna problema saħħa mentali, l-ideali li mmorru nsibu l-kura professjonali, nieħdu l-mediċina, dik hija ir-rule number 1 li tittamel. Nara l-Natalja qed taqbel jew m'intix taqbel? It is very important to hija importanti li mhux ħatibqa' tgħix fil-passat. Hija ma tibqax tgħid li isma' fil-każ Mary Rose. Ta' Mary Rose, pereżempju, ma tibqax tgħid dak it-tort tiegħi li ġara t-tort tiegħi. Imma l-fatt li titkellem ma tiftaħ qalbek ma' xi ħadd hija vera importanti għax inti meta tmur għand psychologist u qed ngħidha di bħala xi ħadd li qed jistudja biex ikun psychologist. Int mhux bil-fors ħadd tafda dak il-persuna mal-ewwel. Mhux bil-fors ħadd tiftaħ ma' dak il-persuna mal-ewwel, tista' ddum taraħ 13 snin u ma tħossokx komda fuq xertu suġġett biex tiftaħ ma' dik il-persuna. Però dejjem ikun hemm dik il-persuna oħra li kapaċi tħossok komda u meta tiftaħ qalbek magħhom tħoss qisha ġebla qisha xi ħadd neħilek ġebla, eżatt, qisha xi ħadd neħilek ġebla minn fuq spaltek. Meta titkellem fuqha hija importanti li titkellem fuqha, hija importanti li titkellem fuqha b'mod jew b'mod pożittiv, imma I'm aware li mhux dejjem possibbli li titkellem fuqha b'mod pożittiv, imma hija importanti wkoll li titkellem fuqha b'mod li ġara fil-passat, mhux bħalli inti għadek fiha. Ftit ħin qabel il-programm tkellimt mal-Kummissarju għas-Saħħa Mentali, Dr. Denis Vella Baldacchino. X'għandek tajt il-persuna li tħobb jista' jkunu familja, jista' jkunu ħbieb, kif se tgħidilhom li għandhom bżonn lajnuna mhijiex faċli, naraw x'qalilna Dr. Denis Vella Baldacchino. L-ewwel ħaġa nikkummenta hija kelma sabiħa li ħarġet bħala tema ftit snin ilu. It's all right not to be okay. It's okay not to be okay. Tgħidix tfisser. Mela kulħadd jgħaddi minn momenti negattivi. Huma perjodi jista' jkunu qosra, jista' jkunu ftit u jista' jkunu severi. L-importanti l ħaġa li l-parir li nagħti jien bħala kummissarju xi m'iniex psikjatra hija isma'. Kun inti mezz ta' komunikazzjoni. Mhux li tmur u tagħti il-parir għamel hekk u tagħmel x'hekk u kieku jien, tajjeb, għandek dritt. Imma meta bniedem ikun għaddej fi kriżi, l-importanti li jsib widna li tisimgħu u tipprova tifhmu. Issa, diffiċli biex inti tajt il-xaħat tajlu inti murem jew inti murem, għalhekk l-ewwel ħaġa huwa isma'. Ibilli bnejjem issaqsi mistoqsija sempliċi, kif inti? Kif inti d-dar, issaqsi d-dar, kif inti issaqsi fuq il-post tax-xogħol, kif inti meta tintaqa' ma' ħbieb, kelma żgħira. U bniedem tista' tkun ċavetta biex bniedem jiftaħ. Mela aħna rridu l-ewwel ħaġa huwa niffaċilitaw il-komunikazzjoni. Issa meta bniedem għandu bżonn lajnuna, ma tistax tgħidlu mill-ewwel mur għand il-psikjatra. Imma l-ewwel huwa tirreferi għal tant faċilitajiet li hawn. Tista' tmur it-tabib tal-familja tiegħek, tabib tal-familja tiegħek privat, it-tabib tal-familja tiegħek fiċ-ċentru għas-saħħa, it-tabib li huwa tal-fiduċja tiegħek. Għaw diversi għaqdiet non-governattivi li għatu s-servizzi tagħhom. Għaw diversi helplines. Issa mhux għax inti iċċempel helpline mela jiena diżastru, mela hemm diversi helplines, hemm llum għandna anke fuq il-postijiet tax-xogħol li qed joffru servizzi l-impjegati tagħhom u din hija servizz li aħna jien infaħru dejjem fejn inti għandek postijiet tax-xogħol li jitlu fi ftehim ma' diversi għaqdiet non-governattivi biex jgħinu l-impjegati ituhom għajnuna.
Issir ukoll kritika minn xi nies li anke batulna fuq il-Facebook ta' Kuxjenza illi xi drabi l-waiting list, il-lista ta' stennija għal dawk li jridu l-kura tkun twila u jridu jistennew. U dwar dan staqsejt lill-Kummissarju għas-Saħħa Mentali jekk qatt irċieva dawn l-ilmenti. Meta tajt full-up nassumet tajt għal xi waiting list, għal xi waiting times. Mela, di mhix oġġett li jiena ħanċabċa fuqha u ngħid proset. Saħansitra l-ġimgħa l-oħra stess jiena tlab li xi up-to-date informazzjoni fejn qegħdin dawn l-appuntamenti. Jiena nammira li hemm qed isiru ħafna inizjattivi, inkluż fis-CDAU fejn kien hemm waiting list qawwija u saħansitra issa tnaqset, tajt li dan m'għandux jaqsam. Imma l-importanti hija li ma nħallux dawn l-affarijiet ifixkluna jien maċ it-tobba il-waiting lists. Mela għattilkom hemm servizzi ta' helplines, mhux waħda għandna l-Helpline Nazzjonali 1579, imma mbagħad hemm diversi għaqdiet non-governattivi li joffru servizzi professjonali wkoll. Mela, jekk bniedem irid jitkellem fuq telefon, jista'. Jekk irid jiċċettja hemm is-servizzi wkoll. Biex inti tmur għand it-tabib tal-familja, m'hemmx waiting time, jista' jkun tabib tal-fiduċja tiegħek, jista' jkun tabib privat, jista' jkun tabib taċ-ċentru għas-saħħa. F'każ ta' kriżi, u jiena qed nuża l-kelma kriżi, iva jeżistu anke servizz fid-Dipartiment tal-Emerġenza fejn hemmhekk għandna tim ta' psikjatri jew ta' anke ta' mental health nursing, professjonisti li qegħdin hemmhekk biex jgħinu kemm jista' jkun. F'dan mument ta' kriżi m'hemmx waiting times, irridu nindirizzawhom mill-ewwel. Nirringrazzja lill-Kummissarju għas-Saħħa Mentali Dr. Denis Vella Baldacchino li tani dawn il-kummenti ftit qabel ma bdejna dan il-programm. Mary Rose, inti batejt, għaddejt minn ħafna sfidi, però l-lum tinsab aħjar. X'parir tagħti lil dawk in-nies x'huma l-ħsibijiet tiegħek għal dawk li bħalek qegħdin ibatu? Naħseb iktar weġġatni l-istigma li affaċċajt ċertu problemi milli innexxin nittekilja miegħu l-passat. Iktar weġġatni l-istigma u nemmen li jagħtaw ħafna stigma. U aħna nitkellmu l-vuċi tagħna hi biex tinqata' l-istigma. Naħseb li inti Mary Rose u Natalja għandkom taħdmu ftit flimkien għax Natalja attiva ħafna fuq is-saħħa mentali nammira immens l-Università u tajjeb illi taħdmu flimkien u ġibu perspettivi bħal nies bħal Mary Rose biex nimbuttaw. Ġifieri rridu nagħmlu xi ħaġa, jiena hekk nemmen mhux nifqu biss fil-kliem. X'parir tagħti min qed jisimak bħalissa Mary Rose? U għadu ma tkellimx fuq dak li għadda minnu, baqa jostora ġo fih. Ovvjament, l-lum għawlajnuna u nemmen li għandhom jitkellmu. Għalix kull parti li titlef minn ħajtek ma tistax iġiba lura. Sowak, tlift parti minn ħajtek titlifx il-komplement ta' ħajtek, jien tlift 30 sena minn ħajti, dispeċini l-lum il-ġurnata. Li ma tkellimx qabel ġak iżmien ma stax nġibu lura. Jitkellmu mill-ewwel, ovvjament, isibu lajnuna għal dak l-oġġett li hemm bżonn. Tifhem għax il-depression tista' tiġi biss mhux għax taqalek il-kimika ta' moħħok, tista' tiġi persuna għaddiet minn ħafna sitwazzjoni. Xaħat ikun weġġak fil-fond. Ekku. Natalja, fil-qasira xħanala messaġġ qasir li żgħażagħ bħalek illi forsi mhux bħalek għandhom il-kuraġġ li jitkellmu biex jagħmlu l-kuraġġ jagħmlu l-ewwel pass. Jekk ma trix tidher hemm mezzi oħra pereżempju ċett ta' kellimni, hemm il-helplines ukoll, tista' tkun completely anonymous. Kellimni qiegħed fuq Facebook, fuq Instagram, firmx għalfejn tidher. Eżatt, ġifieri jekk ma trix tidher tista' ma tidhirx, imma huwa importanti li titkellem tiftaħ qalbek ma' xi ħadd, because it does feel better and it does get better. U jista' jkun ituk parir li ġenwinament tbiddillek ħajtek. Anka jekk mhux daw il-platforms, jekk tista' titkellem ma' xi ħadd minn sħabek, ma' xi ħadd xi family member xi ħadd li tirrispetta, tkellem. Jista' jkun kapaċi li mhux inti biss għaddejja minn dan. U naf li f'moħħok ġeneralment taħseb li inti biss għaddejja, però jkun hemm ħafna iktar nies għaddejjin mill-istess ħaġa. U tista' tieħu billi għaddew huma. Natalja, proset immens, bravissima, Mary Rose, grazzi li b'tant batija kellek dal-kuraġġ li tiġi hawnhekk fuq Kuxjenza li kienet inizjattiva tiegħek stess. Jalla nkun ta' aspirazzjoni għal minnu hemm barra li forsi jew għadda minn xi stupi jew minn xi btiet ta' bdatija li llum il-ġurnata jibża jitkellem, ifittex lajnuna ma jaħlix ħin minn ħajtu u jalla tinqata' ħafna l-istigma. Għandna naċċettaw il-xulxin, aħna kif aħna ċertu sitwazzjonijiet ma ġibnihomx bidejna, imma ngħinu lil xulxin, naqtaw l-istigma ħalli.
is-saħħa mentali dejjem timxi l qoddim ta' kull persuna. Adrian Guzman, grazzi immens li wkoll tajtna dawn it-tomit dwar kif aħna nistgħu nħossuna aħjar, grazzi tal-kontribut tiegħek ukoll. Grazzi li kontu magħna llum f'Kuxjenza kif qed taraw nies b'tant kuraġġ għamlu kuntatt miegħi fuq il-paġna ta' Facebook ta' Kuxjenza, Facebook u anke Instagram. Grazzi lill-crew kollu ta' Kuxjenza, grazzi lid-direttur Lizio Farrugia u jiena nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna.